Tef ngħaddu għad inqari li huwa minn Luqa 17. Nibdew minn vers 20, pass qasir. Issa billi kien mistoqsi mill-Fariżej meta kellha tiġi saltnet Alla, weġibhom u qal: saltnet Alla ma tiġix bl-osservazzjoni, lanqas mhu se jgħidu ara hawnni jew hemmhekk. Għax ara, saltnet Alla hi fostkom. U qal lid-dixxipli: għad jiġu l-jiem meta tkun tixtiequ li taraw wieħed mill-jiem ta' bil-bniedem imma ma tarawhx. U qed jgħidulkom ara hemmu jew ara hawnhu titilqux u lanqas tmorru tiġru għal warahom. Għax bħalma l-berqa meta tleħħ minn dil-parti tas-sema tiddi sal-parti l-oħra tas-sema, hekk se jkun bin il-bniedem fil-jum tiegħu. Imma l-ewwel jeħtieġlu ibadi ħafna ħwejjeġ u jkun miċħud minn din il-ġenerazzjoni. Missi ta' smawiet, nitolbuk sabiex kbierek għal ruħna kemm is-salm li smajna kif ukoll din il-talima ta' Sidna Ġesu. Aħna neħtieġuha kelmtek mulej, altrimenti nkunu niġġerrew bħal nies illi ma jfux fejn sejrin. Kelmtek tagħtina direzzjoni tajba, tama ħajja fina, nitolbuk għalhekk mulej biex tallimna nożżuha aktar u aktar fil-qlub tagħna, u għatina mulej li nifhmu il-prattikalità tagħha għalina llum. Ejna mulej kif aħna ninsabu f'soċjetà li bil-metodi tagħha twarbek u tinsik. Nitolbuk mulej biex tagħmel minna dawwaliet fis-sema. Nies illi nagħtu tama għax aħna nfusna sibna tama. Da tolbuh għal glorja u s-sebħ ta' ibnek Ġesu. Amen. Ġilt għajna ma' nies illi taf illi jekk tagħmel magħhom għal 5 minuti tafu x'ħajkellmuk. Tilta' ma' wieħed taf da żgur ħajkellmuk fuq il-futbol. Jeb allura tipprova taħarbu. Jew ieħor ħajkellmuk fuq il-politika partiġjana u allura taħarbu iżjed. Jew l-oħra taf tista' tilab imħatra għalkemm ma nilagħbux imħatri imma tkellmek fuq it-tisjir. Kun fissati. Kun fissati. Ġesu wkoll kien iffissat bil-suġġett tiegħu. Is-saltna Alla. Dwarha tkellem ħafna aktar minn kwalunkwe suġġett ieħor. Għalih is-saltna Alla kienet kollox. Meta ħareġ jippriedka, l-ewwel diskors li qal għala iż-żmien u s-saltna Alla qorbod. Indmu u emnu l-Evanġelju. Ġesu qed isejjaħ in-nies għall-indiema biex jibdlu ħsiebhom, jibdlu l-vija ta' ħajjithom, idur li Alla għaliex għax is-saltna Alla qorbod. Alla kien wasal biex jistabbilixxi saltna propjament fuq din l-art tagħna illi saltna illi Alla wkoll ħatar sultan fuqha li huwa ibnu stess. Ġesu ppreżenta lil nnifsu bħala sultan daħal Ġerusalemm rikeb fuq il-felu tal-ħmara biex iwettaq il-profezija ta' Zakkarija ara s-sultan tiegħek ġej għandek. U inkwantu l-akkuża illi bija salbuh it-titlu imdendel fuq is-salib tiegħu kien jgħid dan hu Ġesu ta' Nażaret, is-sultan tal-Lut. Ġesu ma għamilha ma ħeba xejn, preżenta lil nnifsu bħala s-sultan mibgħut mis-sema. Mibgħut mis-sema għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Alla irid illi n-nies ikunu gvernati mill-Messija tiegħu,
is-sultan tiegħu li huwa qiegħed fuq Sion. Issa, meta fi żmienu in-nies in ġenerali l-Fariżej u l-bqija kienu qed jistennew saltan li tiġi f'kolb u tiġi b'ħafna mirakli u eġubijiet u Ġesu kellu jkorġihom dakinhar. Għalihom is-saltna tagħha ma tiġix bl-osservazzjoni. Tibda b'mod tant insinifikanti, b'mod tant ċkejken li kważi ħadd ma jinduna li bdiet. Bdiet bil-preżenza tiegħu fostna. Bil-beda isejjaħ id-dixxipli u jarfuh bħala s-sit ta' kollox. Fl-istess ħin imbagħad meta qalilhom illi s-saltna talla hi fostkom lill-Fariżej, hija realtà illi qiegħda bħalissa fuq l-art għalkemm intomx tirrealizzawha. Fl-istess ħin imbagħad qalilhom illi il-berqa bħalma tleħħ minn part waħda tas-sema sal-oħra hekk se jkun bniedem fil-jum tiegħu. Ġifieri Ġesu semma wkoll illi s-saltna tiegħu kellha tasal fil-konsumazzjoni tagħha, fil-perfezzjoni tagħha u dan nafu li se jiġri fl-aħħar jum. Meta l-ġrajja umana tkun waslet biex tispiċċa, Ġesu jirritorna u jipperfezzjona s-saltna tiegħu. Mela allura aħna rridu nistqarru illi s-saltna talla diġà qiegħda fostna u aħna nfusna. Aħna membri jew aħjar ċittadini ta' din is-saltna, kif aħna ċittadini għax għarafna bil-grazzja t'Alla skont l-erf illi tagħna Alla, tajjeb, l-Ispiritu Santu illi illuminalna qalbna biex narfu li Ġesu ta' Nazaret, il-Rabbi Manswet u Umli u attwalment is-Sultan ta' Slaten. U s-Sultan ta' Slaten u Pietru f'Pentekoste qal ħadd tkun taf mill-dar kollha ta' Iżrael. Li da Ġesu li intom sallabtu Alla ħatru bħala sit u mulej. Ġesu jagħmilha ċara illi huwa is-sultan leġittimu illi taħtu għandna npoġġu lil nfusna. U s-sultan tagħna għall-ġid tagħna għaliex weħidna maħniex kapaċi nfendu. Għandna bżonn min jipproteġina u min jiġġieled il-battalji tagħna. Battalja tagħna kontra il-ħażen tagħna stess. Għalhekk Ġesu huwa il-sultan. Fatti fil-Rumani, kapitlu 10, Pawlu jgħid illi l-Iskrittura tgħid kull min jemmen fih f'Ġesu ma jirex bil-mistija. Għax m'hemmx għażla bejn Ludi u Grek, l-istess mulej fuq kulħadd huwa għani jew huwa sinjur lejn dawk kollha li jsejħulu. Għax kull min isejjaħ isem il-mulej ikun salvat. Isem il-mulej li tarfu bħala il-mulej, il-kurjos, is-sit suprem, il-ħallieq tiegħek. Dak illi ġie minn għamlek ġie biex jirrestawrak u jirrikjamak għalih nnifsu. Bħal ma għamel propjament il-ħalliel mislub ma' ġenbu. Meta appellalu għallu mulej Ġesu ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Meta tidħol fis-saltna tiegħek. Ekku aħna ninsabu preżentament f'din is-saltna. Hija saltna spiritwali mhix saltna politika bħalma hija l-Gran Brittanja tajjeb għandek il-reġina fuq dak it-territorju, fuq dik il-gżira kbira tajjeb fl-Atlantiku għandek persuna li qiegħda politikament taħkem fuq dak il-pajjiż. Pajjiżi oħra li għandhom monarkija tajjeb il-monarkija, is-saltna, r-renju ta' Ġesu huwa wieħed spiritwali, huwa fil-qalb tal-bniedem. Allura huwa mifrux ma' kull fejn hemm nies illi jistqarruh bħalma huwa tassew. Meta Pietru qallu int il-Kristu binalla l-ħaj, għarfu kif inhu tassew, Ġesu qallu mbierek int xmun barġun għax mhux il-laħam u d-demm għarfek ta' mhux l-intelligenza umana għal mitek dan, imma missirju fis-mewwiet. Allura, kif ħanitlu f'din is-saltna? Ħanitlu bil-fidi f'Ġesu Kristu.
Kolossin 1 Pawlu jagħmilha ċara li aħna ninsabu f'din is-saltna ta' Ġesu. Kolossin 1 vers 13 jgħidilna li Alla ħelisna mill-ħakma tad-dlam. Qabel konna fid-dlam, inħobbu d-dnub, nimxu għal passjonijiet ta' ġisimna stess. Alla ħelisna mill-ħakma tad-dlam issa u daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub. Għandna fuqna sultan illi ta' bilħaq huwa maħbub minn Alla u sultan illi iħobb lilna, jadirna, jiddefendina u iwassalna sar-rebħa finali. Daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li fih għandna l-fidwa b'demmu il-maħfra wkoll ta' dnubiet. Alla appena daħħalna fis-saltna tiegħu ħaffrinna dnubietna, għamilna ċittadini denji ta' din is-salta. U bekk aħna bdejna il-ħajja spiritwali tagħna. Meta Ġesu tkellem ma' Nikodemu, Ġesu marlu propjament fejn x'kellu bżonn jisma'. Nikodemu ġie biex ifaħru u biex jirrikmandah u għallu ħna nafu li inti mgħallem ġej minn Alla, Ġesu kważi waqfu qallu tassew ngħidlek. Jekk wieħed ma jitwilx mill-ġdid ma jistax jara is-saltna tal-Alla. Titkellem ħafna diskors, ħafna lingwaġġ reliġjuż, qed tifhem, però rrid nafżak li jekk ma titwilidx mill-ġdid, jekk ma tkunx imwieled minn fuq, jekk ma tkunx mod ħajja ġdida mill-għoli, mill-Ispiritu Santu, ma tistax tidħol fis-saltna tal-Alla. Dak li twiet mill-laħam u laħam. L-isforzi kollha tagħna ma jgħoddux, ma dak li twiet mill-Ispirtu u Spirtu. U allura iva bit-twelid mill-ġdid aħna imdaħlin f'din is-saltna tal-Alla. Saltna illi bħalissa qiegħda tikber bħalma tikber il-ħmira fil-għaġna ta' tqiq. Ġesu jagħtina dak tip ta' paraboli jew iż-żerriegħa tas-senapa li għall-iżgħar fost iż-żrieħ kollha tal-art imma meta tinżera mbagħad issir siġra kbira. Siġra kbira. Tant li anke t-tjur tal-ajru jmorru u jitperċu fuq il-frijej tagħha. Hija saltna li bħalissa hija imperfetta. Għandha d-djufijiet tagħha fis-sens li hemm it-taħlit fiha. Hemm it-taħlit fiha. Ġesu jispjegalna dan billi jagħtina wkoll storja ċkejkna. Meta l-sajjieda kienu iwadbu tip ta' xibka kbira fil-baħar illi mbagħad titereq bil-mod u mbagħad jiġbduha bil-mod il-mod u tella minn kull tip ta' ħut. Tajjeb imbagħad imorru fuq ix-xatt is-sajjieda u t-tajbin ipoġġuhom fil-ġarar imma l-ħżiena jixtuhom lura fil-baħar. Dik hija s-saltna tal-Alla għalina. S-saltna tal-Alla hija bħal xibka ta' tkarkir. Fl-aħħar però mbagħad meta jkun wasal biex din is-saltna tal-Alla tkun ipperfezzjonata, imbagħad isir il-ġudizzju. U ħafna nies li bħalissa jippretendu li huma insara imma m'għandhom xejn li f'isem ta' Kristjani. Dawn ikunu mormija lem. Għaliex Alla jibgħat l-anġli tiegħu u jisseparaw il-ġusti mill-inġusti. Alla jaf il-dak huma tiegħu. Alla jaf il-qalb tal-bniedem, Alla jaf il-dawk li jħobbuh fis-sewwa. U allura din is-saltna għad tiġi fil-perfezzjoni tagħha. U appuntu għalhekk Ġesu jallimna nitolbu ħadd tiġi saltnatek. Ma l-ewwel l-interess il-kbir ta' Ġesu huwa li l-isem ta' missieru ikun imsebbaħ, ikun onorat, ikun magnifikat mill-bnedmin. Dan rajnieh il-ġimgħa l-oħra. Immissa close second ħanajdu hekk. Illi attwalment hija tant abbinata mal-ewwel waħda hija ħadd tiġi saltnatek. Ħadd tiġi saltnatek. Saltna illi bħalissa n-nies anke jitħabtu biex jitlu fija, jgħid Ġesu. Jirsistu biex jitlu fija. Mhix saltna għall-kajmani, mhix saltna għal min huwa għażien, għal min iħobb ħalli għall-għada u jew forsi għal wara li joħroġ bil-pensjoni. Hija saltna għal min iħoss id-dejn u jaf bil-ħmieġ intern ta' qalbu u jaf li Alla se jġudikah jekk jibqa' kif inhu. Dawn in-nies ifittxuha s-saltna u jitlu fiha. U allura bħalissa hekk hemm nies ġenwinament ċittadini tas-saltna magħhom ukoll nies li
mhumiex. Bħal fi kwalunkwe kongregazzjoni ħassib nies ġenwinament Kristjani oħrajn li mhumiex. Pawlu jitkellem ukoll dwar is-saltna illi għad trid tiġi. Importanti li nifhmuha din. U għalhekk Ġesu jgħidilna ħadd tiġi saltnatek. Fil-waqt li s-saltna hija preżenti bħalissa, tajjeb, għada mhijiex perfezzjonata, għadha ma ġietx fil-milja tagħha. Dan jseħħ fl-aħħar jum. Allora prattikament Ġesu qed jgħidilna illi itolbu biex Alla jistabilixxi fuq l-art ordni ġdida. Bħalissa id-dinja tagħna hija ikkalpestata bid-dnub, bl-inġustizzja, vera, mhuwiex pjaċevoli illi tara il-nies jeħduha kontra Alla, jgħajruh, jiddubitawh, vera, ma jgħidux iservuh, jew jekk iservuh għal wiċċ in-nies, tat-tip ta' sitwazzjoni illi ddejjaqna. Però Ġesu jgħidilna itolbu ħalli s-saltna talla tiġi. F'liema sens? Qiegħda hawnhekk imma trid tiġi fil-milja tagħha, fil-kompletezza tagħha. Meta Alla joħloq smewiet ġodda u art ġdida illi fihom jammar biss il-ħaq, jamru nies ġusti. Alla għad inaddaf dal-univers tagħna, did-dinja tagħna biex jagħmilha l-ħamara ta' uliedu. Allura l-Apostlu Pawlu kif għattilkom pereżempju jaf li lilien mill-qabar. Tajjeb, Alla għandu saltna illi qiegħed iseddaqa, qiegħed jiġbora. Fit-tieni Timotju 4 vers 18 Pawlu jgħid il-mulej jeħlisni minn kull għemil ħażin u jsalvani għas-saltna tiegħu tas-sema. Lilu l-glorja għal dejjem. Isalvani għas-saltna tiegħu tas-sema. Tajjeb, l-eżistenza tagħna ma tispiċċax meta nieħdu l-aħħar nifs. Pawlu qed jgħid Alla jsalvani għas-saltna smewwitija tiegħu. Irridu allura niddistingwu bejn żewġ aspetti tas-saltna. Saltna ta' bħalissa bit-taħlit u b'elementi ta' korruzzjoni, tajjeb, però hija wkoll saltna futura ipperfezzjonata għall-eternità. Ja saltna mbagħad illi ma tintemm qatt. L-anġlu lil Marija spjegala illi ħajkollha tarbija, il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsalta fuq id-dar ta' Ġakob għal dejjem. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Allora meta nitolbu ħadd tiġi saltnatek, x'qegħdin nitolbuh il-Alla? X'qegħdin nitolbuh? Qegħdin nixtiequ, tajjeb, it-talb finalment huwa li inti taqbel mar-rieda tal-Alla, li inti tixtieq li r-rieda tal-Alla isseħħ. Qegħdin nitolbuh diversi ħwejjeġ. L-ewwel ħaġa li s-saltna tad-dnub u ta' Satana tinqered. Tajjeb, id-dominju tad-dnub huwa mifrux. Ta' bilħaq fejn id-dnub kotor, il-grazzja tal-Alla toktor jew tiżdied wisq aktar. Tajjeb, Alla huwa sovran imqar fuq il-ħażen tal-bniedem. Wieħed mis-salmi jgħidilna ħajqum Alla, ħalli l-edewwa tiegħu jkunu sparpaljati. Bħalissa li jikkonfoffaw u jaraw kif iridu jirreżistu r-rieda tal-Alla. Hawnhekk issa misej ħalli l-edewwa tiegħu jkunu imferxa bħal karfa fuq l-andar tas-sajf, kif dik il-żiffa għaddejja u l-ħmieġ li jkun hemm mal-qamħ jibda jitkajjar mar-rieħ ħadd ma jsibu. Ħajkunu sparpaljati l-edewwa tiegħu. U ħalli dawk li joboduh jiskampaw minn qudiemu, jiġru bħal ġurdien tal-imramma li jaf il wasal it-tmiem tiegħu. Il-ħażen Alla għad jiġġudikah u jeqirdu. Jeqirdu għal kollox. Bħalma d-duħħan jitkeċċa, hekk keċċihom lem. Kliem qawwi. Rridu napprezzaw li jekk ta' bilħaq aħna nħobbu sewwa, jekk ta' bilħaq aħna nħobbu lil Sidna Ġesu illi swietlu ħajtu, id-dnub swielu ħajtu. Allura rridu ta' bilħaq nifhmu illi is-saltna tal-Alla ma tistax tiġi fil-perfezzjoni tagħha sakemm għad fadal l-intriċċi ta' Satana, l-istrataġemmi tiegħu illi jiddeludi n-nies
il-nies illi jimxu skont il-passjonijiet tagħhom imma qatt tiġi s-Saltna Talla. Rivelazzjoni 12 vers 10 jgħidilna illi smajt leħen qawwi mis-sema jgħid issa ġiet is-salvazzjoni u s-saħħa u s-Saltna Talla tagħna u l-ħakma tal-Kristu tiegħu għax intefa' barra ix-xellej jew l-akkużatur ta' ħutna dak li kien jixlihom lejl u nar quddiem Alla tagħna u huma rebħuh bid-demm tal-ħaruf u bil-kelma tax-xhieda tagħhom għax ma ħabbewx ħajjithom imqar sal-mewt. Nies fidili, nies leali lejn Ġesu Kristu illi xandru kelmtu, illi jevanġelizzaw u bekk il-xitan qiegħed bil-mod il-mod jineleb għal kollox. Xweda sabiħa tagħna Alla nnifsu meta qal illi Alla taslim għad jisħaq lil Satana taħt rijlejkom dalwaqt. Hija kwistjoni ta' ħin. Nafu illi s-saltna ta' Ġesu Kristu għad teleb is-saltniet kollha tal-art. Dik l ħaġa. Qegħdin nitolbu biex is-saltna ta' Satana u ta' dnub tinqered. U allura nitolbu wkoll biex l-Evanġelju ikun imxandar mad-dinja kollha. Dan huwa l-mandat illi Ġesu tagħna. Kull wieħed bil-mezzi tagħna, bl-abbiltajiet tagħna, bil-miżura ta' erf illi Alla tagħna, irridna illi inwasslu l-Vanġelu lin-nies ta' madwarna. Sew huma qraba tagħna, sew huma ħbiebna. Ejjew insibu dak l-okkażjonijiet, dak il-bibien miftuħ, Alla jgħidilna jippoġġejt quddiemek bib miftuħ. L-okkażjoni hemmhekk qiegħda jekk les li tara, jekk trid tara. U allura meta nitolbu ħatiġi saltnatek qed nitolbu biex il-Vanġelu dak li aħna ħadtanna bħala teżor imprezzabbli bħal dak ir-raġel qed ħaffer qed jażaq fl-għalqa u fid-daqgħu jinsib it-teżor. Mar bih kull m'għandu tajjeb sabiex jinvesti issa ħajtu u l-possedimenti kollha, il-futur kollu tiegħu f'dak it-teżor. Ħajtlef kollox, imbasta jikseb it-teżor. Hekk hija s-Saltna Talla. Illi tferraħna għax nafu illi hija l-unika ħaġa imprezzabbli u permanenti f'din id-dinja. L-unika ħaġa li tibqa'. U allura l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu. Dak li aħna rċivejna għalina nfusna u sodisfana u ferraħna b'ferħ inesprimibbli, ferħ mimli glorja. Dan aħna rridu ngħadduh il-ħaddieħor. Pawlu jgħidilna itolbu għalina sabiex il-kelma tas-sit tiġri u tkun glorifikata bħalma ta' bil-ħaġar f'ostkom. Il-kelma tas-sit tiġri. F'Malta qed tiġri ma naħsibx. Vera jew le? Ma naħsibx. Ma ħniex naraw dak l-interess tan-nies. Ma din hija talba illi Pawlu għallem ukoll lilna nitolbuha. Itolbu biex il-kelma tal-Vanġelu tiġri l-ġirja tagħha, mhux tkun kajmana, ma tiġri. Tkun milquha min-nies. Ġesu jgħid bl-istess mod itolbu mela lil sit il-ħsad lil Alla l-Missier li għandu interess mħabba modrija għan-nies tad-dinja, għallek ħabb id-dinja. Itolbu lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema fil-ħsad tiegħu. U għalhekk nitolbu għan-nies bħalma huma Anthony Green, missjonarji illi ħallew kollox u telqu u għax jafu illi il-Vanġelu huwa għal-palla. Isebbaħ il-Ibnu Ġesu huwa s-salvazzjoni huwa l-qawwa ta' Alla s-salvazzjoni ta' kull min jemnu. Qegħdin nitolbu allura meta ngħidu tiġi saltnatek, ħatiġi saltnatek. U qegħdin nagħmlu hekk biex anke t-talb tagħna ikun aktar intelligenti, ikun aktar nafu x'qegħdin nitolbuh il-Alla. Qegħdin nitolbuh biex kemm il-Lut kif ukoll il-milja tal-ġentili jkunu mdaħla fis-saltna tiegħu. Ġifieri Alla qiegħed isalva nies minn kull ġens, minn kull ġenerazzjoni. U qed nitolbuh biex dawk kollha prattikament miktubin fuq tib tal-ħajja jkunu salvati. U għan nitolbu għal diversi nies. Tajjeb Alla jpoġġiha f'qalbna biex nitolbu. Biex ninterċiedu għal ħaddieħor. Pawlu kellu għali kbir u biki għal Lut. Kien ħobbhom u kien ludi. Bħali jien Maltin ħobb il-Maltin. Vera? Però kellu għali kbir għax
irmew l-Evanġelju warbuh. Marfux il-Ġesu għal-Messija tagħhom. U l-istess ħaġa wkoll rridu nitolbu għal-bqija tan-nies tad-dinja. Ġesu wkoll talab għal-nies, għal-niesu fl-aħħar mill-aħħar. Jiena għal-jom nitlob jgħidlu l-Missier, ma nitlobx għad-dinja imma għal dawk li tajtni għax huma tiegħek qed jitlob għal-niesu. Ukoll aktar quddiem imma mhux biss għal-jom nitlob imma wkoll għal dawk li jemmnu fija minħabba kelmithom. Fi kliem sempliċi Ġesu qed jitlob għalina li hemmilna fuq ix-xhieda tal-Apostli. Il-ħallewna x-xhieda tagħhom bil-miktub. Bil-miktub biex ma tinbidilx. Bil-miktub biex tkun għad-dispożizzjoni ta' kulħadd. Mhux wieħed jisma' mod u ieħor jisma' mod ieħor. U l-istess messaġġ, l-istess Vanġelu għal kulħadd. Meta nitolbu tiġi salt nagħtek, qegħdin ngħidu wkoll qegħdin nitolbuh il-Alla, qegħdin nesprimu x-xewqa tagħna biex il-knejjes tiegħu, il-kongregazzjonijiet tiegħu ikunu fornuti għaddejja nies donati, nies il-Spiritu Santu tom l-abbiltà biex jgħalmu, isaħħu lil-ħutom, jedifikawhom, jiggwidawhom, iwissuhom kontra tagħlim fals. Dan aħna nsejħulhom rajja. Ħobbu nużaw il-kelma pastor, imma pastor tfisser raj. Huwa raġel li għandu għal qalbu n-nies Alla, tajjeb, skont is-sejħa tiegħu biex jgħallimhom, jitterġihom, isaħħahom, ħalli jsiru produttivi. Ħalli l-koll flimkien nkunu mobilizzati biex nirbħu l dawk ta' barra. Pawlu jitkellem dwarek b'mod sabiħ ħafna fl-Efesin 4. Fejn jgħid illi lil xuħud Ġesu tom li jkunu apostli, l-oħrajn profeti, l-oħrajn evanġelisti, u xuħud rajja u għalliema. Ir-raj xogħol huwa li jgħallem. Min jgħallem qed jagħmel xogħol pastorali. Diki. Sakemm naslu l-koll fl-unità tal-fidi u fl-għarfa tal-iben Alla, bħal raġel fl-aħjar ta' żmienu. Alla jridna li nersqu aktar l-maturità. Maturità spiritwali. Għalhekk nitolbu Alla ħadd iġi salt nagħtek. Alla ma jridx nies sempliċement konvertiti, jrid dixxipli nies li jixbħu Ġesu Kristu. Illi bħalu għandhom għal qalbhom il-rebħ tal-irwieħ, il-mixja fil-qdusija, il-prattika tal-imħabba. Dixxipli ta' vera. Biex ma nkunux aktar tfal imtajrin lawnu li jennu meħudim minn kull rieħ ta' tagħlim bil-brikkonaġni tal-bnedmin u bil-ħażunija biex jinżġu l-erq li biħlesti biex jaqarqu. Erqgħu kemm trid. Irridu nkunu nies illi niddixxernu l-verità, narfuha l-verità u nieqfu ssieħ fuqha, inħobbuha u nipprattikawha. Għaldaqstant nitolbu biex il-mulej iżejjen, iforni lill-kongregazzjonijiet tiegħu b'nies mexxejja ta' għaqal, mexxejja li għandhom biża' Alla, mexxejja li jżommu il-ktieb qaddis bħala preminenti li jpritkaw xejn ħlief il-kelma pura Alla. Imma aktar minn hekk, meta nitolbu ħadd iġi salt nagħtek, qegħdin nitolbu biex il-poplu Alla għax Alla jaħdem permezz tagħna, aħna kollaboraturi mal-Alla, ħaddiema flimkien mal-Alla, vera? Alla joġbu juża lilna volja aħna dgħajfa. Ma dak huwa l-metodu tiegħu. B'nies li niġu u ntemtmu ma importax. Hija l-qawwa ta' Alla. Murija f'ġarra tal-fuħħar. Ma pretendux li aħna xi ħaġa aħjar minn ġarra tal-fuħħar. Aħna sempliċement għodda sempliċi f'idejn Alla biex jilħaq l-għan tiegħu. U allura qegħdin nitolbu biex il-poplu Alla jkun msoffi mill-korruzzjoni, jkun msoffi minn kull impurità. Nies illi Kristjani illi iżommu sieq waħda fid-dinja u sieq waħda fis-saltna Alla ma jiswawha xejn. Huwa melħ li qata. Ġesu jgħidilna l-melħ li jaqta ma jiswa xeħlif li jintrema barra u jintrifes minn saqajn tal-bnedmin.
tlift l-iskop tiegħek. U allura Alla jrid il-poplu tiegħu jkun poplu devot, lejħ, poplu leali, arusa, safja, tajb iżżomm li anfisha safja għall-arus tagħha illi għad jerġa' jiġi. Meta fi żmien Malakija, il-poplu tal-Alla kien qiegħed jagħtih taż-żejt u n-nieqes l-Alla. Jagħtih ħanejdu hekk affarijiet ma kellux bżonn. Xi ħarufa zoppa, xi naġa għamja. Tifhem? Ejja, nofru għal sakrifiċċju fit-tempju. U għal qed iżżabilħu lill-ismi. Qed tikkalpestaw l-isem tiegħi. Malakija vers kapitlu 1 u vers 11 jgħidilhom propjament hekk għax minn tluħ ix-xemx sal-inżul tagħha ismi se jkun kbir fost il-ġnus. Bħalissa kien fi żmien Malakija kien limitat għal poplu ċkejken ta' Iżrael, ma qed jgħidilhom se jkun kbir fost il-ġnus. F'kull post joffru inċens lill-ismi u l-offerta tal-qam ħsafja għax ismi huwa kbir fost il-ġnus, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Huwa kbir. Alla qed ikabbar l-ismu u allura fit-talb tagħna meta qegħdin ngħidulu ħadd iġi saltnatek, qegħdin ngħidulu Mulej. Għamel illi inti tkun magħruf min-nies tad-dinja. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar it-talb. Kif rajta l-aħħar it-talb huwa argument malla biex iwettaq il-wedi tiegħu. Sabiħa ħafna. It-talb huwa argument malla biex iwettaq il-wedi tiegħu. Ġesu, pereżempju, għalinna, wedna l-Evanġel tas-saltna se jkun mxandar fost il-bnedmin kollha imbagħad jiġi tmiem. Dak huwa argument tajjeb għalina t-talb. Meta l-Mulej ngħidulu Mulej, inti għattilna illi l-Evanġelju se jxandar ma' kullum kien. Inqeda bina biex fil-parti tal-għalqa tad-dwieli tiegħek aħna nxandru l-Evanġelju u ngħinu lil ħadd ieħor biex ixandru wkoll. Ħadd tiġi saltnatek, jiġifieri lill-Alla qegħdin nitolbuh biex aħna nkunu stabiliti fil-fidi, nkunu infarġa, nkunu edifikati, ħalli permezz tagħna nies oħra jaslu għall-arfa tas-salvazzjoni permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Qegħdin nitolbu wkoll biex is-sit u s-sultan jaħkem fuqna. Ħadd tiġi saltnatek, imma ħadd tiġi anke minn issa ħajkun magħruf u aħna ħajkollna il-pjaċir u l-barka li narfu bħala s-sultan tagħna. Pawlu jitlob għall-aħwa f'Efesu, talba nistgħu nitolbuha għal xulxin, jgħid li qed jitlob ħalli il-Kristu jammar fi qlubkom permezz tal-fidi. Bl-eruq tagħkom fl-imħabba, mibnijin fl-imħabba, sabiex tkunu b'saħħitkom ħalli tifhmu mal-qaddisin kollha x'inhu għall-wisa u t-tul u l-għoli u l-font u tkunu tafu l-imħabba tal-Kristu li teċċiedi t-tarif, l-imħabba tal-Kristu illi ma tistax tikkalkula, ma tistax tasal biex tifhimha kollha kemm hi. La issa fi żmien u laqqas fl-eternità. Imma għandna da sens ta' għaġeb, għandna da sens ta' meravilja kemm Kristu ħabna. U allura meta qegħdin nitolbu biex narfu l-mħabba tiegħu ħajkun aktar faċli aħna biex nobduh, biex nonorawh f'ħajjitna. Mhux vera. Finalment, meta nitolbu ħadd tiġi saltnatek lill-Alla qegħdin nitolbuh biex iħaffef iż-żmien tat-tieni avvent ta' ibnu Ġesu. Ġesu illi żarna fuq l-art ħadem fid-dwalina għalilna li għad jerġa' jiġi. U appuntu meta jerġa' jiġi mbagħad is-saltna talla tkun kompluta. Saltna li sservi għal tul l-eternità. Il-Bibja kollha infatti tagħlaq b'dawn il-preċiżi kelmiet. Min jixed dal-ħwejjeġ jgħid tassew niġi dal-waqt. Dan huwa Ġesu qed jitkellem qed jgħidilna tassew niġi dal-waqt. Amen. Iva, ejja Mulej Ġesu. Dik hija talba
ħatiġi saltnatek. Meta ngħidu ejja mulej Ġesu. Kemm nitolbu kuljum dit talba? Irridu nkunu nafu x'qegħdin nitolbu. U għaxiex qegħdin nitolbu? Għax nafu li l-miġja glorjuża ta' Ġesu se tfisser dinja mill-ġdid. Univers rinnovat. It-tkeċċija u l-eżilju tal-ħażen għal dejjem ta' dejjem. L-istess tip tal-Apokalissi jagħmlilna aktar u aktar ċara fejn jgħid smajt leħen ta' ġema kbira u ta' nies u bħal ħoss ta' ħafna l-mijiet u bħal ħoss ta' rat qawwi jgħid ħalleluja. Ġi ħajkun infaħħar Alla. Għax isaltan il-mulej Alla li jista' kollox. Ħanifirħu nitennew u nagħtuh glorja għax wasal it-tiex tal-ħaruf. U martu ħejjitruha. Wasal. Għat jasal kull jum meta ngħidu wasal it-tieġ tal-ħaruf. Hija l-appuntament li aħna ta' bilħaq nantiċipaw u nixtiequh minn ġurnata għall-oħra. Ta' bilħaq nixtiequh nkunu imħejja għalih bħalma l-għarusa tiżżejjen bil-libsa sabiħa tagħha. Lila lill-għarusa kien mod li tiżżejjen b'għażel fin abjad u nadif u l-għażel fin huwa l-emil ġust tal-qaddisin. Bekk inkunu qegħdin nippreparaw ruħna l-aħjar. Iva l-aħwa. Il-fatt hu illi Alla għad jintervini direttament f'din id-dinja tajjeb u jirrinnovam il-ġdid, jiġbor il-poplu tiegħu. Aħna nkunu l-poplu tal-Alla. Alla jkun Alla tagħna. Rivelazzjoni 11 vers 15. Da is-Evanġli u meta kien hemm ilħna qawwija fis-sema jgħidu is-saltna ta' id-dinja saret is-saltna ta' sidna. Bħalissa is-saltniet ta' id-dinja il-sistemi politiċi xem korruzzjoni, vera, inġustizzja. Jippretendu li huma s-salvaturi tad-dinja. Imma jasal jum li s-saltna ta' id-dinja issir is-saltna ta' sidna u tal-Kristu tiegħu. U hu isaltan għal dejjem ta' dejjem, jekk ma jiċċitakx dan allura. Jew aħna tal-ġebel, jew maħniex umani. Aħna nies diġà mwielda minn ġdid, diġà mdaħla fis-saltna tal-Alla. U rridu li din is-saltna tkun preminenti, tkun il-tiksi l-eżistenza kollha bħalma l-ilmijiet jgħattu l-ibra. U dik hija t-tama tagħna, tama li żgur biex se titeżappuntana.